X'għandu jagħmel min iħaddem jekk jinduna li xi ħadd mill-impjegati tiegħu ikollu xi tip ta' problema soċjali, bħal pereżempju problemi ta' dejn, problemi fil-familja jew problemi ta' droga. Min iħaddem għandu jkun infurmat li xi impjegat minn tiegħu għaddej minn dawn il-problemi, min għandu jiġbed l-attenzjoni u l-impjegat kif għandu jiġib ruħu fuq il-post tax-xogħol f'ċirkostanzi bħal dawn. Qed ikun hemm komunikazzjoni tajba bejn l-impjegat u min iħaddem. Kien dan is-suġġett ta' seminar ta' ġurnata mill-Assoċjazzjoni ta' min ħaddem l-MEA meta tratta l-impatt tal-problemi soċjali tal-ħaddiema fuq ir-relazzjoni bejn min iħaddem u l-impjegati tiegħu. Fin-nuqqas ta' studji dwar l-impatt tal-problemi soċjali fuq il-postijiet tax-xogħol, waqt is-seminar saru numru ta' diskussjonijiet biex il-parteċipanti jiddeterminaw x'inhuma l-aktar problemi soċjali komuni li jimpattaw il-postijiet tax-xogħol u x'jista' jsir biex dan l-impatt jonqos, kemm għal benefiċċju ta' min ikun għaddej mill-problemi soċjali iżda wkoll għal benefiċċju tal-kumpanija u ta' min iħaddem. Waqt is-seminar ipparteċipaw mal-100 persuna fosthom persuni li ħadmu kif ukoll rappreżentanti minn entitajiet li ġejjin mill-qasam soċjali. L-għan prinċipali tas-seminar kien biex jinstabu mezzi kif min iħaddem jista' jgħin impjegati bi problemi soċjali permezz ta' għajnuna mingħand dawn l-entitajiet soċjali.